young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Messier tal-Ben tal-Spiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti, jew narfu ħtijietna biex niċċelebraw tajjeb dawn il-misteri għaddisa. U ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox ilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-mil u bil-ħallejt tbirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, il-Anġlu Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffinna rbietna u jwassalna fil-ħajja dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, int tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna ulied id-dawl. Għamel li qatt iżjed ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażen. Imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Lamentazzjonijiet. Il-mulej Sidi mingħajr ebda ħniena eret l-amajjar kollha ta' Ġakobb. Fil-korla tiegħu ġarra fil-fortizzi ta' Ġuda. Xeħet mal-art u żeblaħ is-saltna u l-gbarat tagħha. Bil-qiegħda fl-art u siekta, ix-xjuħ ta' Bint Sion it-trabb tefgħu fuq rashom, libsu l-ixkejjer u niżlu rashom fl-art ix-xebbiet kollha ta' Ġerusalemm. Infnew bid-dmugħ għajnejja u qalbi mħawda, f'wiedi mal-art imxerret, għax bint il-poplu tiegħi ħerba waħda u fil-pjazzezz tal-belt it-tfal u t-trabi infnew bla saħħa. Fejn huwa l-ħobs u l-imbit saqsew il-lomijietom. X'ħin bħal midruba kienu jinfnew fil-pjazzezz tal-belt u ruhom kienet ħirġa fi ħdan ommhom. X'naqbad ngħid għalik, ma' min inxebħek bint Ġerusalemm, ma' min inqabblek u kif nista' nfarġek, xebba bint Sion. Għax kbira l-ġerħa daqs il-baħar, min jista' jfejqek? Kellhom għalik deriet ta' erq u fruwa dawk il-profeti tiegħek, ma kixfulekx ħżunitek biex jeħilsuk mill-lemm li waqa' fuqek, imma qalulek biss deriet giddieba, kollha erq u tawwiċ. Għajjat lill-mulej Sidi, bint Sion, tniet u xerret lejl u nar id-dmugħ bħal xmara. Mingħajr mistrieħ ta' xejn, tħallihom xieqfu lil għajnejk mill-biki. Billej u għajjat xejn is-sariet ikunu se jibdew. Xerret bħal ilma qalbek quddiem il-mulej Sidi. Erfa' jdejk lejh u itolbu għal ħajja ta' tfal tiegħek mifnija bil-ġuħ f'salib it-toroq. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla.
Salm responsorjali, tinsix għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek flimkien, tinsix għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Għaliex o Alla warrabtna għal dejjem, għaliex tħeġġeġ iltek kontra n-naċ tal-merħla tiegħek. Ftakar fil-ġemma li ksibta lik mill-qedem, it-tribu li inti fdejt biex ikun wirtek. Ftakar f'Sion li fuqha bnejt l-amara tiegħek. Flimkien, tinsix għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Itla sal-post li sar ħerba waħda, kollox eret ladu fis-santwarju, għajtu l-edewwa fil-post tal-laqat tiegħek, fejn waħħaltu l-istenderti għal-rebħa tagħkom, flimkien tinsix għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Bħal dawk li jxejru l-mannara fil-oli biex iqaċtu s-siġar minn qalb il-bosk, hekk huma kissru il-bibien tat-tempju, bl-imterqa u l-mazza farkuhom, taw in-nar lis-santwarju tiegħek, kasbru għal kollox l-amara tiegħek, flimkien tinsix għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Żomm quddiem għajnejk il-patt tiegħek, għax l-art mimlija dlamijiet u dnewwa, tħallix li makkes fil-mistħija biex il-fqajjar u l-imsejken ifaħru ismek, flimkien tinsix għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Kristu refa fuqu d-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnaum u resa fuq wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għandi l-qaddej mixħud, mifluġ u batut wisq. Għallu Ġesu: niġi jien nfejqu. Għallu ċenturjun: Sinjur, ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda enti għid kelma biss u l-qaddej tiegħi ifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jien stess għandi soldati taħti. Li wieħed ngħidlu mur u jmur, lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi. U lil sir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warajh: tassew ngħidilkom, ħadd minn f'Iżrael ma sirt fidi bħal din. Jiena ngħidilkom li għad jiġu ħafna mill-vant u mill-punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Isakk u ma' Ġakob fis-saltna ta' smewiet. Waqt dawk li twildu fis-saltna jitkeċċew il-barra fid-lam, hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snin. Imbagħad Ġesu qal liċ-ċenturjun: mur, ħajsirlek kif emmint, u l-qaddej fih dak il-ħin stess. Ġesu mar fid-dar ta' Pietru u ra li il-mara ta' Pietru kienet mixħuta bid-deni. Messila ida u d-deni ħallija, imbagħad għamet u bdiet is-servieħ. Fil-għaxija mbagħad ġabulu qudiemu bosta li kienu maħkuma mix-xitan u bil-kelma tiegħu keċċa l-ispirti u fejja il-morda kollha. Biex hekk seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajja meta qal: u rafa fuqu d-djufija tagħna u tabba bil-mart kollu tagħna. Ħud eżis din hija l-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. L-aħwa, dan huwa l-isbaħ eżempju li qed naraw minn wieħed pagan. Dan li kellu dak il-grad hekk għoli kien qed jitkellem ma' Kristu il-lingwaġġ tipikament militari. Ma' Kristu miegħu kien qiegħed jitħaddet il-lingwaġġ mimli mħabba. Immur issa stess u nfejqu.
dispost biex jieħu azzjoni mill-ewwel dan Kristu illi jfejjaq. Jfejjaq lil dawk kollha li għandhom bżonnu fil-mart tagħhom. Meta nitkellmu dwar din ir-risposta taċ-ċenturjun, għandna fejn nitalmu ħafna l-aħwa. Ma għandekx għalfejn tiġi id-dar tiegħi, sempliċement ejt kelma waħda biss u jkun biżejjed. Fidi ta' pagan. Mhux fidi ta' nisrani hawnhekk, fidi ta' pagan. U dan tant huwa protagonist importanti għalina l-insara li din ir-risposta tiegħu ngħiduha kuljum waqt l-Ewkaristija, kuljum. Maħniex qed ngħidu risposta ta' wieħed nisrani ma ta' wieħed pagan. Maravija kbira, mhux vera. Min-naħa ta' din il-persuna li emnet mhux għax rat jew semet ma dak il-ħin kien jista' jkun inspirat li dak il-kliem hekk sbieħ ta' fiduċja fi Kristu, ta' fidi soda. Tant kienet xi ħaġa kbira li Kristu nnifsu skanta din it-tweġiba tiegħu. U qal ċaru tont, fl-ebda persuna f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. Fidi li toltok mill-ewwel. Għaliex? Għax għandha is-saħħa, għandha l-qawwa li tqanqal li dak li jkun. Aħna fil-ħajja tagħna ikonna okkożjonijiet tant kbar fejn il-mulej ikun qed jippretendi minna fiduċja kbira, profonda, tama, vera. U għana ħafna drabi nispiċċaw b'ħafna dubi. Inħallu lil Kristu għall-aħħar biex nitolbuh xi ħaġa. L-ewwel nippruvaw immorru għand kulħadd imbagħad lejn l-aħħar immorru għand Kristu. Dan iċ-ċenturjun ma għamilx hekk. Dan iċ-ċenturjun mar direttament għand Kristu. Għandi il-qadej tiegħi mifluġ, marit. Ma qallux ejja fid-dar tiegħi, sempliċement ejt kelma. U dan ifieq. Nemmen f'dik il-qawwa li inti għandek. Ma għandekx toqgħod tinkwieta. Jien ara min-naħa tiegħi bħala ċenturjun bħala persuna militari norda meta norda lil xi ħadd biex jagħmel xi ħaġa dik jagħmilha. Għalhekk jiena minix qed nikmandak lilek biex tiġi d-dar u tagħmel din il-biċċa xogħol, sempliċement nemmen fik. Sempliċement ejt kelma jkun biżejjed u l-qadej u dak li ġara l-aħwa. Dan il-qaddej fieq. Fieq mill-ewwel. Għaliex? Għax dak iċ-ċenturjun emmen illi Kristu seta jagħmel dak li kellu jagħmel bħala Alla. Aħna min-naħa tagħna l-aħwa. Dan Ġesu ifejjaqna kuljum, kull moment. Għaliex? U kif? L-ewwel nett għaliex irid jara progress spirituali fil-ħajja tagħna. Minnaħa l-oħra wkoll jieħu iċ-ċans li jkompli jsaħħaħna fil-fidi tagħna. Ma ninsewx x'talbu l-apostli stess ejna fin-nuqqas ta' fidi tagħna. Raw ħafna esperjenzi fejn għamel mirakli Kristu u dawn għax raw il-mirakli emnu. Imma ma jistax l-aħwa niddubitaw bħalma għamel dak l-apostlu liħor li rrid jara u jmiss biex jemmen. Ma nistgħux inkunu bħal dan l-apostlu li niddubitaw fil-ħajja tagħna. Imma jeħtieġ li nkunu dawk li nagħtu xhieda vera ta' dan Kristu li huwa fina. Dan il-Kristu li jgħinna narfu verament il-bżonn illi inneħħu dak il-ġisem l-antik li għandna u nibdluh f'ġisem ġdid. Mibni fuq din il-fidi fi Kristu. Kristu minn barra dan il-miraklu li jagħmel ma dan l-qaddej ta' ċenturjun għamlu ukoll ma' il-mara ta' Pietru kif ukoll ma' oħrajn. Għaliex? Għax
Dan kien lest li jagħmel dan li propjament kellu jagħmel biex ikompli marrida tal-mulej. Ejjew nkomplu f'din il-mixja ta' tiġrid vera f'dan Kristu li jaħfrinna u jsaħħarna fil-vidi tagħna. Imbira kien tmuleja tal-ħol inkollu f'vidju bejtek tajt tal-ħobs li nofrulek li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja imbirek Alla. Sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-missil li jista' kollox jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja tiegħek. Imqazza kollha tiegħu. Nitolbu. U Alla int jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna ikun jixraq l-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qadis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jintbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu, u mwielet minn Marija Verġni, u għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qadis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex ħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandu glorja tiegħek b'leħenwiet intennu. Qadis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-arnija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fiseb il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mir-raħibati ħal-ħobs il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċer ġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patriċtidi bħal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfar tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Hu deżiż dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li jgħidu semmi l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, mal-Arċisqof tagħna Charles, ma' Joseph l-Isqof li qiegħed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar mulej fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostlu Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilha magħhom faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ejjew issa mimlin bi Kristu, ngħidu talbek sabiħa li hu nnifsu għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titrinki fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna, bħalma naħfri minnu ħati għalinna, la daħanniex fid-ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tibu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw u l-ena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek hija s-salva u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fid ta' Knisja tiegħek, għatja slim u laqda li trid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li neħħi d-dubiet tad-dinja, ħeninu ma dawk l-mistiedna li l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol is-saf tiegħi iżdej biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Missier jien għal-jom nitlob. ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina. Biex hekk id-dinja temmen li jien tibatni, jgħid il-mulej. Nitolbu l-aħwa. Nitolbuk mulej li nieħdu ir-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejtnilek u li biha tqarbilna ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott laqat ma jintemm. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
A simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Nejdu issa ir-reċita ta' Rożarju imqaddes. Illum qegħdin niċċelebraw din il-festa uffiċjalment ta' Omna Marija. Ejjew inkomplu bil-misteru tal-Glorja. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen. Għal-tana smatabtana ħlisinna u f'mana Glorja l-Missier li ben Spiritu Santu kif kim il-bidu, issaw dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem. Amen. L-ewwel misseru minn tal-Glorja. Meta sidna Ġesu Kristu għam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tidint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur kim birgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier li benu Spiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw nikontemplaw fit-tieni misterju minn tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tidint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur imbirgin posti nisa, imbirek il-frota ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. it-tielet misserju minn tal-ferħ, meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltatek, ikula titendki fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikontemplaw fil-raba misterju minn tal-ferħ, meta sidna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltatek, ikkolla titendki fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa imberki frota ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mija s-sinur mijak, imberkin fost in-nisa
imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Ibn u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames u l-aħħar misterju minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusep tilfu l-Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltatek, ikkullet tinti kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa imbirek il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Ibn u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salva Reġina flimkien. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slim għalik, lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u liet Eva, lilek nitniedu, aħna li nibku u noflu f'dan il-wiet ta' dmoħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltatek, ikollet inti kif is-sema ekda fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-Sinjur miegħek imbirk inti fost nisa imbirk il-frott ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marijom Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria al Missier li bernu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-rwieħ tal-purgatorju, għatijom u mlej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistumu fil-paċi. Amen. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tana, Kristu il-qattalb tagħna, Missier eternalla, ħenna lina, Ibn għal-bdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu għaddis Alla, ħenna lina, Tita għaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om l-iżjed safja, itlob għalina, Om l-iżjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xeb li tistħoq kull qima, itlob għalina, xeb li tistħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tana, itlob għalina, amara tal-Spiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, tori ta' David, itlob għalina, tori ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filoru, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, farax tal-immigranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultan tal-anġli, itlob għalina, sultan tal-patriarki, itlob għalina, sultan tal-profeti, itlob għalina, sultan tal-apostli, itlob għalina, sultan tal-martri, itlob għalina, sultan tal-konfessuri, itlob għalina, sultan tal-verġni, itlob għalina, sultan tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultan tal-żarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom malla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giusepp, slimalik ħarries tal-fedej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lil-ibnu, fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppi kun missier għalina u koll u mexxina fi triq tal-ħajja
Aqlanna il-grazzja, il-nina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San Giuseppe, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, u l-qaddisin kollha u protetturi kollha tagħna. itolbu l-Alla għalina. Amen. Nitolbu. U Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk l-qimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu is-Santu Paraklitu, imbirka l-Bira Malla Marija Santissima, imbirka l-Mqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.